Se jingħata bidu biex tiskatta l-ewwel fażi mill-proġett ta' żvilupp u riġenerazzjoni tal-Isptar Ġenerali Fgħawdex. Ħabbar dan il-Ministru għas-Saħħa Ġewett Bela li spjega kif din il-fażi għandha titlesta fl-ewwel kwart tas-sena d-dieħla. Din il-fażi ħatkun tinkludi studji ġeoloġiċi, ovvjament bi preparament għall-Isptar Ġenerali l-ġdid, tinvolvi wkoll moviment ta' pazjenti kif ukoll impjegati. Il-Ministru Bela spjega kif bi preparazzjoni għal dan numru ta' anzjani li jinsabu fil-Mejl Geriatric Ward li għandhom bżonn kura fit-tul se jkunu qed jiġu rilokati f'dar San Giuseppe f'Ajnsielem. Saħaq li kif issir ir-rilokazzjoni se tibda mbagħad l-aħħar fażi ta' testijiet ġeoloġiċi tal-art fejn se jkun qed isir l-iżvilupp ta' sptar akut ġdid li jiġbor fih madwar 400 sodda. Il-Ministru żied jgħid li fil-ġranet li ġejjin se tkun qed tinħareġ sejħa ta' interess biex tinkera binja li fiha tkun tista' timxi l-amministrazzjoni tal-istess sptar sakemm ikun qed jitlesta dan il-proġett u bekk se jkun jista' jingħata bidu għad-demolizzjoni u skavar meħtieġ tal-isptar.